Hekk kif issa pajjiżna qed jistenna bil-ħerqa li joħroġ mill-kriżi tal-COVID-19 ma jistax ikun li nerġgħu immorru għal dak li konna imdorrijin fih qabel, bħalli kieku qatt ma kien xejn, bħalli kieku ma tallimna xejn minn din l-esperjenza. Dikjarazzjoni b'saħħitha li għamlet il-Kummissjoni Interdjoċeżana Ambjent li temmen li issa jeħtieġ insaħħu d-dixxilpina li urejna fuqna nfusna waqt din l-imxija biex il-kol kemm aħna nkunu nifilħu nibqgħu fuq saqajna f'każ li jkollna ngħaddu minn esperjenza simili fil-ġejjieni. Din il-pandemija sabet lil ħafna pajjiżi mhux imħejjija għaliha, bir-riżultat li ħallit impatti negattivi qawwija fuq l-ekonomija tagħhom u ħolqot traċedja umana li ħażdet lid-dinja. Il-Kummissjoni tal-Knisja saħqet li dan għandu jservi ta' twissija għal dak li nistgħu naffaċċjaw meta l-impatti tat-tibdil fil-klima ikkawżati minn żvilupp li mhux sostenibbli jibdew jinħassu aktar. Il-Kummissjoni temmen li issa l-Gvern għandu jiżgura li l-istrateġija ta' wara l-COVID-19 tkun soċjalment ġusta u sostenibbli, ħalli tiżgura li ħadd ma jbati mit-tnaqqis fil-kwalità tal-ħajja sabiex bekk ma jintilfux il-passi li għamilna l-qudiem f'dan iż-żmien diffiċli. Din l-istrateġija jeħtieġ tipprovdi l-ewwel u qabel kollox sostenn ekonomiku direttament lill-komunità u mhux lil dawk l-industri li bil-prattiċi mhux sostenibbli tagħhom qed inaqsu l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Il-fatt li fi ftit ġimgħat rajna titjib fil-kwalità tal-arja f'pajjiżna jiftħilna għajnejna għall-urġenza li minn ekonomija li tisfrutta b'mod xejn għaqli riżorsi naturali ngħaddu għal waħda li tassew tagħti każ tal-patrimonju naturali u urban, it-temm tgħid l-isqarrija tal-Knisja.